Il-ħajja tad-Dominikan hija msejsa fuq dialogu. Dialogu l-ewwel u qabel kollox ma' Alla. It-talb. Permezz tat-talb id-Dominikan jimtela bil-fidi u bit-tama. Fidi u tama li l-bniedem tal-lum tant għandu bżonn biex jaqra l-istorja tal-bniedem, tas-soċjetà, tad-dinja b'mod pożittiv, b'mod awtentiku, b'mod veru. Dialogu mbagħad mal-bniedem li jimlih bl-imħabba, il-fidi, it-tama u l-imħabba jsejsu il-karizma Dominikana. F'dan id-dawl, f'dan l-ispirtu, il-Provinċja Dominikana Maltija għażlet illi tirfes fuq l-art tal-Albanija. Ma niftakarx li l-vokazzjoni missjonarja twildet miegħi, pjuttost nara l-maturazzjoni tagħha fih dan l-Ordin Dominikan, għax l-Ordin Dominikan huwa min-natura tiegħu missjonarju, għax il-Knisja hija missjonarja, il-Knisja li tobdi il-kmand ta' Kristu biex l-apostli, id-disċipli ixandru il-bxara tajba lil kulħadd. San Dominku, l-ideatur ta' dan il-proġett ta' din il-missjoni diġà kien ħolom illi jippredika f'dawn l-artijiet ma rnexxilux iwettaq din il-ħolma l-aħwa u liedu rnexxielhom. Għaliex il-preżenza ta' Dominikani fl-Albanija hija waħda antika u għandha storja kbira ħafna u sabiħa. Biss insemmu l-ħafna isfijiet li kienu preżenti f'dan il-pajjiż jew li kellhom djoċesi titolari. Wieħed fosthom jispikka bħal Anġeli dan l-isqof ta' Durrës qaleb għall-ewwel darba għall-ilsien Albaniż il-formula tal-Mumudija jiena nagħmlek f'isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Naturalment iktar riċenti għandna l-isqof George Frendo. Dominikani mill-ewwel bdew jaħdmu għall-evanġelizzazzjoni f'dan il-pajjiż bejn l-Orjent u l-Occident, bejn il-Kattoliċiżmu ta' Ruma u bejn l-Ortodossija ta' Kostantinopoli. Hekk li nafu b'konventi fin-naħa ta' fuq, Xkoder fiċ-ċentru fejn qegħdin aħna llum f'Durrës kif ukoll fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. Kien żmien sabiħ għall-ordni ġewwa l-Albanija fejn wara ftit ta' żmien mill-ewwel bdew jidħlu magħhom vokazzjonijiet u hekk l-ordni kompra jikber. Iżda dan seħħ sa meta l-flotta Turka daħlet fl-Albanija u rebħet dan il-pajjiż. L-ewwel kif daħlu ħabba anke l-ħbiberija li kien bejn Dominikani u l-eroj nazzjonali tal-Albanija, George Kastriot Skanderbew, Dominikani ġew mkeċċija u rritornaw biss fis-snin ta' wara l-komuniżmu. Iż-żmien tal-komuniżmu kien żmien terribbli għal dan il-poplu. Hekk nafu li kif dħalt tmexxija d-dittatura Enver Hoxha fl-1945 bdiet persekuzzjoni ħarxa kontra l-Knisja Kattolika, anke fuq pariri ta' mexxejja oħra komunisti bħal Stalin. Il-fidi tal-poplu kienet waħda b'saħħitha. Il-poplu li kien ġiġa tala fuq il-montanji minħabba l-persekuzzjoni Islamika, issa wara l-komuniżmu ritorna lejn il-bliet biex forsi jsib sitwazzjoni aħjar. Imma dan mhux dejjem kien fatt. Għalhekk Dominikani meta ġew l-Albanija sabu poplu għaċċan biex ikun jaf iktar fuq il-fidi nisranija kif ukoll biex jingħata tama ġdida.
Kieku kelli nindefinixxi l-missjoni tagħna hawnhekk fl-Albanija bħala Dominikani Maltin, ngħid li hija missjoni kerigmatika, missjoni ta' djakonija u missjoni ta' koinonija. Kerigmatika għaliex bħala priorità aħna komunità ta' Patri Dominikani Maltin nibnu l-missjoni tagħna fuq il-komunità. Komunità illi bil-ferħ ix-xandar, il-kelma ħajja, Kristu nnifsu li huwa triq, il-verità u l-ħajja. Hija missjoni ta' djakonija li naqdu, qegħdin hawnhekk biex naqdu lin-nies. Pastoralment, kultant anki b'mod soċjali, b'għajnuna finanzjarja, u ta' dan aħna nirringrazzjaw il-benefatturi tagħna, b'mod speċjali dawk Maltin. Hija missjoni ta' koinonija, għaliex l-għaqda ta' bejnietna, l-għaqda tal-komunità tagħna nħorġu biha biex naqdu wkoll lil dan il-poplu. Ma ġiniex hawnhekk biex insalvaw il-poplu Albaniż, imma permezz tal-preżenza tagħna, permezz tax-xhieda tagħna naraw illi noħolqu dan l-ambjent ta' għaqda bejn diversi reliġjonijiet, bejn diversi kulturi, sottokulturi u kull bniedem ta' rieda tajba. L-esperjenza tiegħi hawnhekk fil-bidu hija esperjenza l-ewwel darba li qed ngħix f'pajjiż li l-komunità nisranija kattolika hija f'minoranza, fil-Brażil u f'pajjiżi oħra li għext il-Knisja Kattolika kienet fil-maġġoranza, allura dik tagħmilek l-ewwel impressjoni. Mhijiex impressjoni ħażina, ma impressjoni l-ewwel darba qed ngħix f'sitwazzjoni bħal di. Naturalment hemm il-kwestjoni tal-lingwa ma bnedmin hawnhekk in-nies huma dħolin ħafna u jippruvaw jitkellmu ma' dak li jkun. Meta ġieli jippruvaw jitkellmu miegħi bl-Albaniż ngħidilhom li ma nafix din il-lingwa, bl-Italjan tinqeda u jibdew ipaxbxu. L-aħwa bdew jagħmlu li kuraġġ biex għall-inqas nibda naqra xi partijiet mill-quddiesa, u mbagħad nagħmel niċċelebra l-quddiesa kollha, naqra l-Vanġelu. Difatti kelli esperjenza, kont sejjer nagħmel seminar l-istorjiet ta' Mater Teresa f'waħda mill-ibliet hawnhekk fin-nord tal-Albanija fuq il-karozza tal-linja tal-Araġel u kif qed ngħid mal-ewwel prova jkellimni bl-Albaniż. Qedlu ma nafx, għalli bit-Taljan, qedlu naf. U beda d-diskursata, għalli isma', għalli jiena ateo. Orrajt ateo. Għalli jiena ateo. Nemmen falla wieħed biss, għalli. U nħobb il-Madonna, u l-mara tiegħi tħobb il-Madonna u qiegħda l-urt. Allura mbagħad tinduna ħaġa oħra li jonqos ħafna tagħlim u tarif reliġjuż. Dal-bniedem iqis lilu nnifsu li huwa ateo għax jemmen falla wieħed biss. Ġifieri jew ma jafx tfisser il-kelma ateo u ma jafx tfisser il-kelma Alla min jaf. Il-ħidma tagħna bħala Dominikani fl-Albanija l-ewwel qabel kollox għandha tkun li nifhmu il-kuntest soċjali li qegħdin ngħixu fih. Biex bekk inkunu nistgħu nwasslu l-kelma tal-Alla b'mod li tinftiem għall-poplu li qegħdin naħdmu miegħu. Attwalment, għalkemm aħna impenjati fil-parroċċa ta' San Dominku f'Durres li tkopri madwar 10 tirħula imma aħna nservu f'6 minnhom, f'partijiet oħra jservu saċerdoti oħra, il-ħidma tagħna prinċipali hija proprju din, illi naħdmu biex nifhmu kemm jista' jkun il-kuntest li qegħdin jgħixu fih, kemm kuntest soċjali, ekonomiku, politiku, kulturali, biex b'dan mod nkunu nistgħu nwasslu l-kelma tal-Alla b'mod li tinftiem. L-Albanija għandna vantaġġ li għall-preparazzjoni tas-sakramenti ma ssirx biss bħala formalità, bħala katekiżmu, bħala kors biex jirċievu s-sakramenti, ma qed nippruvaw naħdmu qed tiġi aċċettata wkoll min-naħa ta' ħafna mill-insara jew dawk li jersqu lejna biex jirċievu s-sakramenti tal-inizjazzjoni Kristjana, qegħdin jaċċettaw li l-katekiżmu ikun mixja fil-ħajja tagħhom biex jgħinhom jgħixu ħajja nisranija. Allura din l-għażla ta' ħajja li huma jagħmlu tiġi akkumpanjata kemm minn katekisti, kemm minni bħala kappillan biex b'dan mod huma jkunu jistgħu jagħmluha din l-għażla. Fil-fatt fil-katekiżmu fil-laqgħat oħra li nagħmlu magħhom
nippruvaw nagħtuhom dik l-għodda meħtieġa biex ikunu jistgħu jagħmlu għażla. Għażla bejn l-ispirtu ta' din id-dinja u l-ispirtu ta' Kristu. Daw il-laqgħat isiru ma' diversi gruppi, mhuwiex biss ma' gruppi ta' żgħażagħ, mhuwiex biss ma' gruppi ta' tfal u ta' adulti, ma' ingawpru diversi etajiet. Barra minn hekk anke isiru dat tip ta' laqgħat fuq għażla ta' ħajja anke mal-koppji li jridu jażlu li jiżżewġu fil-Knisja. Din titlob minnhom illi jagħmlu għażla ta' ħajja illi l-ħajja tagħhom miż-żewġa tkun mibnija propju fuq it-tagħlim ta' Kristu u tal-Knisja biex bekk joħolqu familji nsara. Barra minn hekk issiru wkoll pastorali ma' gruppi ta' żgħażagħ speċjalment ta' wara l-Griżma li jkunu madwar l-età ta' 15-16 sena biex dawn jimpenjaw ruħhom b'mod attiv fil-Knisja. Jimpenjaw ruħhom mod attiv fil-Knisja ma jfissirx biss ġewwa l-ħitan tal-Knisja, imma li jkunu insar attivi. Min-naħa l-oħra qegħdin naħdmu wkoll anke f'għajnuna lill-fqar. Il-fqar ħafna drabi, il-fqar li għandna fil-parroċċa ibatu minn faqar relattiv. Mhuwiex faqar assolut. Ftit huma dawk illi batu minn faqar assolut. Faqar assolut qed nifhem illi m'għandhomx il-mezzi biex jgħixu. Li verament qed jgħixu fil-miżerja. Dawk huma ftit. Il-maġġoranza tagħhom huma faqar li qegħdin jgħixu below standard of living li huwa minħabba nuqqas ta' għaqal. U dan nuqqas ta' għaqal ġej mhux għax huwa poplu ignorant, mhux huwa poplu illi ma jafx japprezza, ma minħabba l-fatturi kulturali li huma jgħixu fihom li qed jinfluwenzaw il-ħajja tagħhom preżenti. Fosthom il-komuniżmu, ma mhux biss il-komuniżmu. Fi żmien il-komuniżmu, il-fattur li jgħixu fih għal 50 sena, dal-fattur influenzhom illi jserħu fuq l-istat. Illum fin-nuqqas ta' stat illi huwa mhuwiex daqshekk assistenzjali bħalma kien fi żmien il-komuniżmu, ħafna drabi jippruvaw jserħu fuq istituzzjonijiet oħra, fosthom il-Knisja, NGOs u anke partiti politiċi. Ħafna minnhom fil-bidu ngħinuhom anke billi nselfuhom xi flus, ngħinuhom isibu xi xogħol, ngħinuhom ukoll jakkwistaw anke benefiċċji min-naħa tal-Istat, x'ħafna drabi qas biss ikunu jafu bihom, u b'dan mod bil-mod il-mod jibdew jiksbu l-indipendenza tagħhom. Ħafna drabi nimxu fuq il-prinċipju tas-sussidjarjetà biex dawk il-ġiex passi li huma jkunu jistgħu jagħmluhom u aħna ngħinuhom jagħmlu mbagħad il-passi l-oħra. Meta d-Dominikani mill-raħal ta' Sukt mxew biex imorru ġewwa Durres kif talabhom l-Isqof Djoċeżan, xi wħud ħasbu li forsi ħansibu ħajja iktar faċli, iktar komda qrib il-belt. Imma le l-għażla dejjem kienet l-għażla għall-fqar, għalhekk id-dar tagħna qiegħda fil-periferija tad-Durres u għażilna li barra dik il-periferija immorru fl-estremitajiet ta' din il-periferija, fl-irħula fejn komplejna naqdu lil ħafna nies għaċċana għal-mulej biex jisimgħu kelma tajba, kelma ta' tama. Ekku, anka f'dan ir-raħal ta' ħaġna merdita, aħna ġejna, bdejna mix-xejn u llum bl-għajnuna talla irnexxielna nibnu komunità ta' nsara.
Imma dejjem inġib qudiem għajnejja ħaġa li kien qalli Patri Dominque Bejjer, l-isqof Bejjer, meta wasalt il-Brażil. Kien ħadni fuq postoli, fuq il-muntanji, għalli ħares madwarek. Ara kemm hawn muntanji u artijiet il-bot. Kien għalli issa aħseb jiena u inti biss. Aħna saċerdoti f'dil erja kollha. Tibqa' impressjonat f'dil ħaġa li f'pajjiż kbir saċerdoti huma tant ftit. Hawnhekk ukoll hawn innuqqas ta' saċerdoti. Dejjem ifakruna f'dik li qal Ġesu iħsadu kbir il-ħaddiema huma ftit. Il-messaġġ tiegħi huwa dan li ikonna min joffri li jiġi hawnhekk anke għal xi żmien mhux biss għax-xogħol għax hawn min jgħidlek jekk niġi l-Albanija hemm xogħol li jsir dik li qalilna l-mulej għadha tot iħsadu kbir. Imma anke l-importanza li aħna bħala komunità reliġjuża ma nkunux inferxin wieħed law ieħor lem waħed ta' rasu, ma nkunu komunità nistgħu ngħixu bħala Dominikani kif jixtieqna l-mulej.